Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela għandu idejh fuq il-polz tal-poplu anke fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li kienet indirizzata mill-Ministru Michael Falzon u d-deputat Rosjen Cutajar. Il-Ministru Michael Falzon qal li gvern ikollu l-għażla li jinvesti fin-nies dejjem jew inkella jinvesti fihom biss meta l-affarijiet ikunu għaddejjin tajjeb. Qal li gvern Laburista għażel il-politika li jinvesti fin-nies u baqa' hemmhekk dejjem man-nies. Il-Ministru Falzon semma miżuri li bihom il-gvern qed juri li għandu għal qalbu il-ġustizzja soċjali. Il-pensjonijiet żdiedu hekk kif innefqa tul din is-sena f'dan is-settur hija ta' 1.1 biljun euro. Barra minn hekk din is-sena ġie introdott il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kumpens tal-għoli tal-ħajja li qed isir b'investiment ta' 16 miljun euro u qed tolqot 45,000 familja. Ġie mfakkar li din is-sena iċ-Children's Allowance żdiedet b'90 euro għal kull wild. Il-Ministru Michael Falzon semma li f'dan iż-żmien ir-rata tal-qatt kienet l-inqas waħda fl-istorja u li inqas nies jinsabu dipendenti fuq il-benefiċċju tal-qatt u għannota d-differenza sketta bejn Gvern Laburista u Gvern Nazzjonalista. Stajna ħadna d-deċiżjoni tal-awsterità. Kif kienu jagħmlu gvernijiet nazzjonalisti? Ola l-fuel, affarik, kjuja kull xahar. Kap tal-Oppożizzjoni għaluna saħansitra f'dil kampanja elettorali, kjola minn barra xi tagħmel. Le, jew dik tal-awsterità jew it-triq tal-fiduċja. Fiduċja fin-nies, fiduċja f'pajjiżek illi taf illi l-għajnuna li qed tagħti pajjiżek qiegħed stabbli, pajjiżek għandu ċertezza illi ħajibqa' jimxi l quddiem. Min-naħa tagħha id-deputata Rosjen Cutajar qalet li wieħed mit-track records tal-Partit Laburista u li kien dejjem soċjalment ġust fil-politika tiegħu. Rosjen Cutajar semmiet li s-sitwazzjoni fl-Ewropa hija differenti minn ta' Malta għax fl-Ewropa il-prezzijiet tal-enerġija splodew il fuq. F'waqt li l-Gvern Malti qiegħed jissussidja l-kontijiet tal-enerġija u l-fuel fost oħrajn. Hija semmiet ir-rapporti internazzjonali indipendenti li qed tagħtu konferma li l-ekonomija ta' pajjiżna hija b'saħħitha u permezz ta' hekk il-familji u n-negozji qed ikunu mejjuna. Fi żmien ta' sfida, il-Partit Nazzjonalista staġna l-ekonomija tiegħu bil-politika tal-awsterità mhux talli ma saħħaħx l-għajnuna illi jagħti lin-nies, iżda saħansitra għażel, u narġa' ngħid għażel illi jabbil il-poplu Malti u Awċi biżżejjed ġodda. Il-messaġġ huwa wieħed ċar li taħt it-tmexxija ta' Robert Abela il-Gvern tapprova li huwa gvern pruħ soċjali u b'ġustizzja soċjali.